Zewċ persuni spiċaw mejta wara operazzjoni ta' seba sijat mil pulizija franċiza f'appartament li aktar xintuza min dawk responsabli mill l-attakki ta' nar il f-Pariġi. L-appartament jinsab fl-istess distret fejnem l-istad di France. Mara splodit li lan nifisa bċinturin mim l-isplussivi u persuna uħra suspettatan atlet ptiri ta' arma nar. Għadu mux ċarġ ġara mis-suspettat u Abdel ini Abdelhamid Abaud. Kien maħsup li dan id-deriġa l-attakki mis-Sirja izda investigazzjoniet u li jinsab Pariġi. L-autoritajiet franċiżi ma verifikawx ma l-ewel eżattament minn ġi arrestat imma qalu li dik li splodit li l t tiġi mis suspettat u ini Seba personi ġo arrestati, klet ġil ġo arrestati fl-appartament stessu t-nejn uħra instabu moħbija f-hitan ta' sejħ. T-nejn inkluż inkluz dak li prof dal-appartament et jinżammu. Il-gvern franċiż ħabbar li identifika l-129 vitma kolla kemuma wara l-attak ta' nar il-ġima. Il-Saborg Saint Demi fejn jinsab l-appartament ija wahda multikulturali, persuni ħadnu religjonijiet u etniċitajiet differenti. ħafna mandom status legali jew dokumenti li jipermettu jaħdmu jahdmu legalment. Waqtu l-operazzjoni li bdiet fl-24 ta' fil il pulizija ordinat li residenti fil-madwar ma joħorġux min dijarom. Residenti t-kelmu dwar sparara l-minuti twal bla waqfin Il-Ministru Franċiż għall-Intern faħħar il-forzi ta' sigurtà tal ħidma li għat qabel ma' u bħala. Intant m 400 persuna li għadhom midruba wara l-attakki f'bars, ristoranti, sala tal-konċerti u stadium. 221 għadhom l-isptar, 57 ħamsin etjina ta' u kura intensiva. L-Istat Izlamiku stqar li wetta l-attakki bitpattija għal-kampanja li Franza wet ed-blajru f-Sirja u xalef li serjara li jinxteret aktar dem. Pajizi Ewropej jinsabu fuq allert massimu minħabba teddida s-sigurtà partita futbol bejn il-Ġermanja u l-Olanda tħassret fit qabel ma bdiet, tħassru wkoll żewġ titjiriet tal-Air France li kienu sejrin Pariġi mill-Istati Uniti.